ikomplu uħorġu aktar ħsarat fl-impjant il ġdid tal-Power Station ta' Dallimara. Ma għan id deputat laburista ġow mitzi zvela li reġow fedġow ħsarat ġodda fl-impjant tal-BWSC. Ġew mitzi li jem ħsara f-magna numru 6 u konsegwenza tekk din kella tintefa. Anki fil-diesel engine number 6 jem ħsara, ħsara li jekun sederevoli, li weħt mestenni min magna ġdida u din jinnegar għven il-li mux veru xej li għetjiet il-gvern, ta' għamir u fil fatt il-qoddim u għet jizvel eżat ħsara Madwar 15 ilu fil-parlament ġew mitzik indiġa zvel ħsara tuħra fil-impjant il-ġdita dell limara Blenna Malta ti konferma biss wara li zammet skieta s-solut għal jimsħax. Ftit sijat wara l-Prem-ministru n-nifsu kien ikkonferma u l-impjant il ġita dell-imara, saritlu ħafna ħsara. Mawa News ġo mit-tissa li minn wara li tkellem uwa fil-parlament, zviluppaw ħsara ġodda li laqtu magna numru 6. Waqt li mal-Molta Today il-gvern ċaħaddan, mit-tissis li l-pajis ma jistaxib għajħallas tal-izbalji tal-gvern. Mżon illi neġu t testijiet mill bidu biex mux noqodum bat warra neġu nibdow u neħlu bil-problemi kolla li jemmu jħel il-pajis għal-jom, għax il-pajis jħallas għal-jom, jekkur problemi naċċetom, ma nistux naċċetom, jgħaddu nibdow il testijiet mil-bidu, għalli l nassiguraw li jgħumma kif sippostan posta għandhom ikunu. Il-deputat laburista użar il gvern l interessant biss li jahbi. Gvern muħu biex jahbi l-affarijiet u ma interessax il-pis li se fu l-poplu. U għanki s-sigur taħna jtjek tal-ġijaf pajizna.